Il-qari huwa meħud mill-ewwel epistola ta' Pietru. Din l-epistola fiha ovvjament firxa wiesa ta' temi, mod speċjali fi ħafna dottrina u wkoll ħafna etika fiha. U fost id-diversi temi nsibu wieħed minnhom huwa s-saportu. U apparenti mill-ittra li Kristjani kienu iġarbu persekuzzjoni. Mhux xi persekuzzjoni imperjali, imma aktarx persekuzzjoni għax kienu qed jgħixu l-fidi tagħhom. Fil-fatt fl-aħħar parti tal-ittra meta jitkellem fuq ix-xitan, Pietru jgħidilhom irreżistuh lix-xitan sodi fil-fidi billi tafu li l-istess esperjenzi ta' sofferenzi qed ikunu mitmumin fil-fraternità tagħkom fid-dinja, dak li għaddejjin minnu intom qed jgħaddu Kristjani oħra bħalkom. U allura jgħidbilhom biex jinkoraġġihom. Sintendi tama hija tema maġġuri f'din l-ittra, u fil-fatt il-Pietru nsibuh bħala l-apostlu tat-tama, bħalma l-Pawlu nsibuh l-apostlu tal-fidi u l-Ġwanni l-apostlu tal-imħabba. Jien ħanaqralkom passaġġ mill-ewwel kapitlu minn vers 3 sa vers 9 u ħanifoka fuq 3 kelmiet fuq mill-vrus u l-messaġġ ħanibnieh fuqhom. U ħajkun fuq suġġett li għandu jinteressana il-koll, nispera. Vers 3. Imbir ikun Alla u missier Sidna Ġesu Kristu li skont il-ħnina kbira tiegħu ikkawża li nkunu mwilda mill-ġdid għal tama ħajja permezz ta' reżurrezzjoni ta' Ġesu Kristu mill-imwiet. Għal wirt inkorruttibbli u mhux kontaminat u ma jitbilx, riservat fi smewwiet għalikom li qed tkunu protetti mis-seta Alla permezz tal-fidi għas-salvazzjoni lesta biex tkun rivelata fl-aħħar żmien. B'dan teżultaw bil-kif, avolja għal ftit ħin bħalissa jekk hu meħtieġ tnikkittu b'tiġrib varju. Sabiex il-prova tal-fidi tagħkom iżjed prezzjuża mid-deb li jinqeret għall-avolja u ttestjat bin-nar tinstab ġenwina u tirriżulta għat-tifħir u l-glorja u l-unur fir-rivelazzjoni ta' Ġesu Kristu li għalkemm ma rajtuhx tħobbuh. U għalkemm bħalissa ma tarawx imma temnu fih u teżultaw b'ferħ inesprimibbli u glorjuż filwaqt li tottienu r-riżultat tal-fidi tagħkom is-salvazzjoni terwieħkom. L-imħabba. Dan huwa s-suġġett li nixtieqkom li tikkunsidraw dalgħodu. Mhux l-imħabba tagħlla lejkom, lejna, lanqas l-imħabba tagħna lejn bnedmin, imma l-imħabba tagħna lejn Sidna Ġesu Kristu. Forsi staqsuni għaliex importanti li nirriflettu fuq l-imħabba tagħna lejn Ġesu. U nweġibkom bi kliem Ġesu nnifsu. Fejn f'Mattew 24 jgħidilna l-imħabba ta' ħafna se tiksaħ. L-imħabba ta' ħafna se tibred, se titbiel, se tonqos jekk mhux tintefa'. U allura ma naħsibx nagħmlu ħażin naħwa li impoġġu lilna nfusna għall-mument ma' dawk il-ħafna li l-imħabbithom possibilment tiksaħ, tibred, jekk mhux ukoll forsi tiġa kesħitilna u tbielet. Għalhekk għandna bżonn naħsbu ftit sew fuq l-imħabba tagħna lejn mulej Ġesu. Mu nagħmlu tipo ta' nieħdu inventarju, stock take, fuq l-imħabba tagħna lejn Sidna. Nistaqsu mistoqsijiet fejn tinsab l-imħabba tiegħi lejn Ġesu llum. Illum il-ġurnata mhux 10 snin ilu, 5 snin ilu, sen ilu, hija mħabba intensa, ferventi, taħraq, jew hija mħabba kif ngħidu patetika, bierda, kiesħa. Hija mħabba stabbli, fissa, jew tperper, tiela, nieżla, tmur quddiem, tmur lura. Imqabbla mal-imħabbit l-oħra fil-ħajja tiegħi. Il-familja, il-karriera, il-passatemp, saħħti u mħabbit oħrajn. Meta nqabbilha magħhom, hija aktar jew inqas minnhom. Inqisha bħala aktar jew inqas prezzjuża minn dawn l-imħabbiet li għandhom posthom ukoll f'ħajti. L-aħwa, il-Kristjaneżmu huwa dwar persuna. Importanti din. Il-fidi tagħna hija ċċentrata fuq persuna. U hija persuna li hi maħbuba. Għalkemm ma rajtuhx, tħobbuh. Mela għalkemm ma rajtux lilu lil Ġesu, tħobbuh.
tħobbu lilu, tħobbu lil Ġesu. Mela allura l-Kristjaneżmu hu iċċentrat fuq xi ħadd. U mhux fuq xi idea, mhux fuq xi verità, mhux fuq xi setta valuri, lanqas fuq xi kredu, mhux iċċentrat fuq ritwal, tradizzjoni, fuq xi sistema, fuq xi avveniment, fuq xi bini u fuq xi tempju. Issa tifhmunix ħażin, għaliex ma rridx ngħidilkom li daw m'għandhomx posthom, żgur, daw hemm posthom fil-Kristjaneżmu, però l-fus huwa Ġesu. Dawn huma l-spokes biex ngħidu hekk tar-roda. Il-Kristjaneżmu ċentrat fuq persuna. Fil-fatt il-qalba tal-fidi tagħna lanqas mi dak li Ġesu għallem, dak li Ġesu qal, u lanqas dak li Ġesu għamel. It-talim tiegħu prezzjuż u żgur. Dak li għamel salvazzjoni, sagrifiċċju prezzjużi, inkredibilment prezzjużi, però mhumiex il-qalba. Il-qalba, il-qofol ta' Kristjaneżmu huwa Ġesu, huwa persuna. U l-Kristjaneżmu tagħna jrid ikun ibbażat, iffokat, iċċentrat fuq. Persuna meraviljuża l-aħwa. Unika, persuna eċċellenti, persuna divina. Ġesu Kristu. Għajdu li intom, minu bħalu? Minu bħalu? Konfuċju, Buddha, Plato, Sokrates, semmu intkom nies, JFK, Martin Luther King, minu bħal Ġesu? Minu? ħadd. Xi ħadd qal kieku xi wieħed mill-personaġġi famużi jitlu fil-kamra xieraq inneħħulhom il-kappell. Però kieku kellu jidħol Ġesu fil-kamra istintivament nixteħtu nadurawh b'imħabba. Din id-differenza. Ħadd mu bħal Sidna Ġesu. Ħadd. Jiġifieri, jekk il-persuna ta' Ġesu ma tokkupax il-post ċentrali fil-Kristjaneżmu tiegħek, huwa Kristjaneżmu void, inutli, bla sinifikat. Neħħi l-Ġesu mill-qalba ta' Kristjaneżmu u ma jifdallek xejn ta' valur, assolutament xejn ta' valur ma jifdallek. Mela, Kristjaneżmu huwa ċentrat fuq persuna, però issa persuna illi fuq kollox hi maħbuba. Hi maħbuba. Għalkemm ma rajtuhx, tħobbuh. Tħobbuh. X'tip ta' mħabba qed nirreferu għaliha? Qatt tirriflettejtu din, aħsbu naqra, x'kultant ċertu affarijiet nieħduhom for granted. L-imħabba li aħna nħobbu l-Ġesu hija mħabba straordinarja. Għaliex? Hija mħabba lejn xi ħadd li laqgħet rajnieh u qed narawh. Timmaġinaw intkom ġuvni illi jibda jħobb tfajla li qatt mara u jibqa' jħobba avolja qatt mera. Vera jew le, ma timmaġinawhiex. Għaliex? Għax ħafna mill-imħabbiet umani ħanajtek huma kkonċentrati fuq vista jew fuq is-sensi. Mhux hekk l-imħabba tagħna lejn Sidna Ġesu Kristu. Fil-każ ta' Ġesu Pietru rah, imma dawk li qed jikbilhom kien jaf li ma rawx u qas qegħdin jarawh, l-istess li jenna. Qatt ma rajna l-Ġesu, qas qed narawh, ma nafux kif kien, l-Vanġeli qasituna bisħiel ta' kif kien, il-fattizzi tiegħu kienx qasir, twil, kulur ta' xahru, m'għandniex idea. U madankollu inħobbuh. Qed narawh għaliex, ma mhux qed narawh, imma qed narawh. Kif? Bil-fidi. Bil-fidi. Bil-fidi aħna naraw il-Ġesu kif inhu, narawh minnu. Importanti nifhmuha din għaliex ngħidu kif jista' jkun li jiena nħobb il xi ħadd li qatt ma rajtu. Iva, jista' jkun għax il-vista tagħna ġejja mhux mis-sensi imma ġejja mill-fidi għal-effett, ir-riżultat tal-fidi tagħna. Bil-fidi naraw il-dak li daw l-għajnej qatt ma raw u laqqas qegħdin jaraw u nanquh ma' ruħna u nħobbuh avolja ma narawx daw l-għajnej u laqqas qegħdin narawh. Inħobbuh b'dik l-imħabba li jferra fina l-Ispiritu Santu li natalna. Inħobbuh daqs li kieku rajnieh. Daqs li kieku rajnieh u qed narawh. Dija l-imħabba ta' Kristjan lejn il-mulej Ġesu. Ta' bilħaq, meta tirrifletti fuq hija mħabba tal-għaġib, hija mħabba eċċezzjonali, hija mħabba straordinarja, unika, m'hawnx imħabba oħra bħala fid-dinja.
għaliex inħobbu il-dak li rajna u qas qegħdin naraw. Però taqblu miegħi li l-Ġesu ma nħobbuhx il-koll l-istess, veru jew le? Laqqas inħobbuh bl-istess intensità, int ma tħobbx il-Ġesu l-istess kif iħobbu żewġek u viċi versa, veru jew le? M'intix qed tħobb il-Ġesu bħalma forsi qed iħobbuh uliedek li huma Kristjani jew ommok u missierek, le. Ma nħobbux lil mulej Ġesu bl-istess mod. Normalment, l-ewwel tip ta' mħabba li ħafna minna, alright, inħobbu l-Ġesu bija hija dik li nsibuha bħala l-imħabba ġejja minn gratitudni. Din hija l-iktar imħabba bażika, elementari u komuni illi ħafna minna nibdew inħobbu l-Ġesu bija. Nirċevuh bħala s-Salvatur tagħna, nintlew b'dik il-meravilja u allura tant ikunu grati li nibdew inħobbuh għal dak li jagħmel għalina. Tajjeb, din hija l-ewwel tip ta' mħabba. Fil-fatt fl-Anja Ġesu jiena nħobbok ta' William Federson naqraw hekk u nkantaw hekk. Inħobbok għax l-ewwel ħabbejt lili int u l-maħfra nxtrajt li meta mitt u ntfint. Inħobbok mulejja għax qomt int mill-ġdid wis aktar minn qabel inħobbok irrid. Fil-fatt Ġwanni wkoll fl-ewwel epistola tiegħu jgħid aħna nħobbu għax hu ħabna l-ewwel. Jew kif insibuha fil-verżjoni awtorizzata aħna nħobbuh għax hu ħabna l-ewwel. Mela din hija l-imħabba bażika ta' ħafna minna, l-imħabba elementari li fil-bidu nibdew nħobbu l-Ġesu gratitudni għal dak li jagħmel għalina. Sintendi, nibdew nħobbu l-Ġesu b'dan il-mod u ma nifqux hemm għaliex din imħabba ma tispiċċax. Tajjeb li tifhmu l-punt għaliex ma naħsbux li issa ħanaddu għal xi livell ta' mħabba oħra u din tispiċċa. Okay, din imħabba tibqa' tul ħajjitna. Nibqgħu grati lejn Ġesu aktar ma nimmeditaw ma napprezzaw dak li jagħmel għalina. Qegħdin niftehmu ġifieri nibdew hekk imma din imħabba dejjem issir aktar fonda, aktar tissaħħaħ, aktar ma aħna napprezzaw x'għamel u x'qiegħed jagħmel għalina. Imma mbagħad aktar ma nagħmlu progress fil-ħajja Kristjana, nitalmu nħobbuh b'imħabba oħra, tip ta' mħabba oħra. U din nsibuha bħala l-imħabba reċiprokata. X'jiġifieri? Issa ma nibqax biss inħobb il-Ġesu għal dak li jagħmel għalija, imma nibda nħobbu għaliex qed jagħmar fija. Okay? Li hija tip ta' mħabba oħra. Fl-Apokalissi Ġwanni jikteb ara. Ninsab wieqaf quddiem il-bib u nħabbat. Jekk xi ħadd jisma' leħni u jiftaħ il-bieb, se nidħol għandu wkoll u se niċċena miegħu u hu miegħi. Aktar mi għaddi żmien u aktar ma nimmaturaw spiritwalment, aktar insiru konxi tar-realtà ta' Ġesu fl-esperjenza tagħna, fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Issa ma bqax xi ħadd li jagħmel xi ħaġa lina l barra minnha, imma jsir personali, aktar fil-qrib, insiru konxi b'mod profond illi Alla magħna, Ġesu magħna kontinwament, illi qed jarana, qed jismana, qed jifhimna, jimpurtaħ minna, qed jipproteġina, qed iħobbna personalment u tiżviluppa din relazzjoni ta' sħubija. Sħubija intima, bħalma naqraw pereżempju ir-relazzjoni ta' mħabba li kellu David ma' Jonathan. Li dwara pereżempju fl-ewwel Samwel naqraw ruħ Jonathan intrabtet ma' ruħ David. Din hija tip ta' mħabba reċiprokata li nitkellmu fuqha. Nibdew naqsmu miegħu l-ġranet tagħna. Mhux biss kultant taħseb fih, relazzjoni li naqsmu miegħu nixxerjaw dak li għaddejjin minnu. Jum wara jum. Allura issa m'aħniex qed inħobbuh biss għal dak li jagħmel għalina imma għal dak li sar għalina. Hija tip ta' mħabba oħra, naqri iktar fil-fond. Li Alla jsejħilna wkoll għalija għaliex qed tevolvi issa, qed timmatura. Okay? Mhix biss imħabba ta' gratitudni, imma issa saret imħabba reċiprokata. U għax maħniex qed ngħaddu mingħajru. Maħniex qed ngħaddu mingħajru, għandna bżonnu nixtiequh irriduh fil-ħajja tagħna b'mod personali. Però wkoll tip ta' mħabba oħra, u din iktar profonda. Okay? U din insibuha bħala l-imħabba adoranti ngħidula. Issa apparti li tinħobbu l-Ġesu b'mod grat u b'mod reċiproku, inħobbuh b'mod adoranti. Ġifieri, xi tfisser? Issa ma nibqax inħobb biss il-Ġesu għal dak li jagħmel għalina,
lanqas għal dak li sar għalina, imma għal dak li hu fih innifsu. Dan huwa l-bażi tat-tifħir. Kultant naħseb illi għadna ma fimniex, jew xi minna għadna ma fimniex, id-differenza bejn tifħir u ringrazzjament, meta nitolbu, kultant nisimgħu min infaħrek u nirringrazzjak mulej għax salvajtni, fimt? Mela, ġiri għadni għadin, tfaħħar il-mulej għal dak li hu, tirringrazzja għal dak li jagħmel. All right? It-tip ta' mħabba adoranti twassal għat-tifħir. Għax it-tifħir mhux ibbażat fuq x'għamel għalik, hemmhekk tirringrazzjah. It-tifħir u l-adorazzjoni għal minu. U jekk għamilna progress fil-ħajja tagħna ta' Kristjani il-Ġesu nħobbuh b'din l-imħabba adoranti għal dak li hu. Ma nifqux inħobbuh biex ma tifhmux ħażin, mhux ħażin bl-imħabbit l-oħra, imma kultant neħlu fl-ewwel waħda u ma ngħaddux għall-imħabbit l-oħrajn. Jiġifieri għandna bżonn ukoll nimxu l-qudiem ħanibdew nħobbu l-Ġesu b'dan il-mod. Fl-għaniet tal-għaniet Salamun jgħidilna huwa għall-arus. Jinara fjew jibrilla fost 10,000 kollu kemmu jaxxaq. Meta taħseb dwar Ġesu? Tqisu b'dan mod. Jibrilla fost 10,000. Jaxqek għal minu għasbuħija tiegħu. Taħseb illi kieku jkollok qed jaqaf quddiem il-mulej tħossok dal-mod, tikkunsidrat qisu tismagħh bħala dan il-maħbub li tant huwa sabiħ. Samuel Rutherford jgħid hekk ara kien Puritan mit-feta żgħira. Kull ġurnata naraw xi ħaġa ġdida fi Kristu. Imħabbtu la għandha tarfu lanqas qiegħ, din ruħna għandha mħabba u ma tistax tħobb ħlief lil xi ħadd sabiħ. U hu kemm hu sabiħ għal Ġesu, kemm hu uniku, kemm hu eċċellenti, kemm hu impressjonanti, kemm hu inkantevoli Ġesu. Predikatur Puritan għalek, skużawni aħwa, dan hu Ġesu għalina. Predikatur għalek, meta nasal il-ġenna, beħsib ninqatta, l-ewwel 1000 sena nħares lejn Ġesu. Imbagħad forsi nagħti daqqa taj madwari. Kemm hu prezzjuż Ġesu għalina l-aħwa, mhux li kien nibda minni u nkompli minnkom ninqabdu tant mill-isbuħija u l-uniċità ta' Ġesu minn minnu il nibdew nħobbuh din l-imħabba adoranti. Mela biex nibdew niġbru fuq dak li għadna. L-imħabba tagħna hija mħabba straordinarja. Kunu konxi tagħha din, toħduwix for granted. U l-Ġesu inħobbuh għal dak li jagħmel għalina, inħobbuh għal dak li hu għalina, u nħobbuh għal dak li hu fih innifsu. Fih innifsu. Kelma biex xieraq nirċevu issa direttament minn fom Ġesu, ismawha. Mhux għax l-oħrajn ma kinux. Imma dina hija rekordjata li qala Ġesu. Tħobbni? Dan hu dak li Ġesu jippreokkupa biex nużaw kelma hekk, ruħu l-aktar dwar id-disċipli tiegħu. Dan saqsa lil Pietru, tafuha. Tħobbni int ma qadx jgħidlu isma' x'għamilt fil-passat, missek tistħi, tħobbni. U f'dal mument għalina, għalik li qed tisma' m'hemmx mistoqsija aktar importanti minn din. Għaliex din mistoqsija tinżillek fil-fond aktar minn kull mistoqsija oħra li bżonn tistaqsi. Fejn tidħol fidi tiegħek, il-Kristjaneżmu tiegħek. Din hija l-mistoqsija li tistaqsi u li Ġesu nnifsu jistaqsi l-kull wieħed u waħda minna u qiegħed jistaqsi il-kull wieħed u waħda minna issa f'dal mument. Tħobbni int? Tħobbni int? U t-tweġiba li tagħti l-Ġesu inti, all right, għalih tfisser wisq aktar minn kull ħaġa oħra. Ifhimha din. Kif twieġeb il-Ġesu inti,
tiswa wis aktar mill-flus li se toffrilu, mill-ħin jew is-servizz li se tagħtih, mill-attendenza tiegħek għall-laqgħat, mis-smih tal-pritki kollha, mhuwiex jistaqsik, okay? Ġesu mhuwiex jistaqsik tammirani, tonorani, jew tadurani, jew titlob, jew qed issum, jew qed taqra l-Bibja, jew qed isservini, jew qed tipprova timxi fuq id-dallim tiegħi bl-aħjar li tista', jew qed tagħti xhieda tiegħi u mistoqsijiet oħra. Mhuwiex qed isaqsik hekk. L-ewwel u l-aktar mistoqsija deċiżiva tiegħu dejjem u f'kull preċiż mument għalik hija int tħobbni. Jistenna tweġiba l-aħwa Ġesu. Jistenna tweġiba minnek. Tweġiba mill-qalb. All right? Ġesu ma netqux. Kunu boloħ. Jistenna tweġiba minn qalb. Sinċera. U wieġbu b'mod soddisfaċenti. Iva Sid, intaf li nħobbok. Hekk wieġbu Pietru. Tista' twieġbu hekk int ukoll. Iva Sid, intaf li nħobbok. Iva Sid, intaf kollox. U taf li nħobbok. Umbagħad biex xieraq tista' żżid nitolbok, ejn inħobbok b'għoża akbar, aktar minn kollox u minn kulħadd.